Il-finanzjament mill-Unjoni Ewropea jista' jkun proċess li jieħu ħafna ħin. Iżda f'Malta teżisti Aġenzija Servizzi Ewropej Malta li tagħmel dan il-proċess iktar faċli. Din l-Aġenzija toffri appoġġ b'xejn lil kull min qed ifittex li jibbenefika minn kwalunkwe fondi tal-Unjoni Ewropea. Ma' TVM News il-kap eżekuttiv ta' SEM Rodrik Zerafa qal li s-sena l-oħra SEM issottomettiet madwar 150 applikazzjoni valur ta' aktar minn 80 miljun euro li ma' 90% minnhom wara l-evalwazzjoni indipendenti ġew aċċettati. Elenka fost l-aktar applikazzjonijiet komuni. U fost oħrajn għandek eżempju il-programm Business Enhance illi ismu miegħu jipprova jtejjeb kemm jista' jkun l-opera tan-negozji tagħna. Għandek il-programm tal-agrikoltura illi permezz tiegħu anke preżenti bħalissa ngħinu ħafna bdiewa u raħħala sabiex itejbu l-operat tagħhom. Profu kollox għandek programm illi forsi huwa ftit kemm xejn żgħir però jien ħafna NGOs b'mod partikolari, il-programm Leader illi permezz tiegħu naraw NGOs illi kieku ma jkunux dawn il-fondi Ewropej ma jkunux jistgħu jagħmlu dawn l-affarijiet żgħar, però li jagħmlu differenza. Appella lil fost oħrajn NGOs, negozji, individwi u bdiewa li jixqu jwettqu proġetti biex jikkuntattjaw lill-Aġenzija sabiex jaraw jistgħu jibbenefikaw minn fondi Ewropej. Is-Sur Zerafa qal li l-Aġenzija tagħmel kuntatt mal-persuna sa jumejn meta ssir it-talba sabiex SEM tkun ta' spalla għall għaqdiet volontarji.